Għal-laqgħa ta' diskussjoni taħt it-tinda fil-Mellieħa, il-Partit Nazzjonalista stieden lill-professur tal-Ekonomija Lino Briguglio u fost l-oħrajn huwa tkellem dwar ix-xogħol. Huwa qal li f'Malta għandna l-iktar rata baxxa ta' impjiegi fl-Ewropa. Nara illi xi kultant ma tingħatx il-verità u hemm bżonn allura niċċaraw fuq l-impjieg. Aħna għandna impjieg baxx ħafna Malta, l-iżjed baxx fl-Ewropa. Jiġifieri minn kull mitruħ għandna ħafna nies ma jaħdmux. U l-iktar minħabba n-nisa. U minħabba n-nisa ngħidha di għax hawn ħafna żvantaġġi biex mara toħroġ taħdem u ħafna żvantaġġi kbar. Għadna ma ħlisniex minnhom. Ftit wara din id-dikjerazzjoni, il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil għalek. Nisimgħu il-Professur Briguglio forsi mhux dejjem nifhmuh, props, għalkemm inti vera taf tispjega. Skont l-aħħar Labour Force Survey ippubblikat fis-sigħat li għaddew mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-persuni jfittxu impjieg fl-aħħar sena żdied b'1000. Iżda minkejja din l-istatistika u d-dikjerazzjoni tal-Professur Briguglio, Simon Busuttil ftaħar b'dak li skontu huwa rekord ta' impjiegi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U llum nistgħu ngħidu illi għandna l-ola numru ta' nies jaħdmu f'Malta illi qatt kellna 153,000 ruħ. Intant waqt l-attività taħt it-tinda fil-Mellieħa, Simon Busuttil skuża lill-Partit Nazzjonalista għal fatt li ma rnexxilux iġib it-tkabbir fl-ekonomija kif kien wieħed fl-2008. Huwa qal li dan ma kienx tort tal-Partit Nazzjonalista, imma jekk jerġa' jkun fil-Gvern, Simon Busuttil qal li dak li ma sarx fl-aħħar 5 snin isir fil-leġislatura li jmiss. It-tir tagħna huwa illi nilħquh fil-leġislatura li ġejja u dan se nkunu qegħdin ngħiduh b'mod ċar fil-programm elettorali tagħna. Dwar il-proposta ta' Gvern ġdid li jraħħas il-kontijiet tad-dawl, Simon Busuttil reġa' qal li din il-proposta hija gimmick. U dan minkejja li f'dak l-istess ħin il-Prim Ministru Lorenz Gonzi mill-Ġermanja kien qiegħed jgħid li ser iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dak li qiegħed jipproponi il-Partit Laburista huwa gimmick.